Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Żewġ żgħażagħ Svediża 17-il sena ġew arrestati mill-pulizija ftit mumenti wara li allegatament wettqu serqa minn ħanut tal-ġojellerija f'Buġibba. Il-każ seħħ il-ħamis għal ħabta tal-4:15 ta' wara nofsinhar waqt li l-pulizija kienu fuq ronda fejn nutaw żewġ persuni li malli raw li l-pulizija bdew iġibu ruhom b'mod li qajjem suspett u ħarbu jiġru. Kien għalhekk li ġraw warahom u waqt li rnexxielhom jaqbdu wieħed minnhom l-ieħor ħarab minn fuq il-post. Fi stqarrija mill-pulizija intqal li fl-istess waqt l-uffiċjali ġew informati li kienet għadha kemm seħħet serqa minn żewġ persuni minn ħanut fit-triq dawret il-Gżejjer f'Buġibba. B'dawn iż-żewġ persuni kienu jaqblu mad-deskrizzjoni tal-persuna arrestata u l-oħra li ħarbet. Meta żagħżugħ arrestat kien qed jiddaħħal fil-vettura tal-pulizija allegatament der jarmi oġġett li riżulta li kienet brazzuletta tad-deb misruqa mill-ħanut. Waqt li bdiet tfittxija għaż-żagħżugħ ieħor sar magħruf fejn kien qiegħed joqgħod u minnu fih il-pulizija marru fuq il-post hemmhekk sabu lil żagħżugħ u minn tfittxijiet li saru instabu fil-pussess tiegħu brazzuletta oħra u arloġġ tad-deb li rriżultaw ukoll li nsterqu minn dan l-istess ħanut. Iż-żewġ persuni mistennija tresqu l-qorti fil-jiem li ġejjin filwaqt l-investigazzjonijiet tal-pulizija dwar dan il-każ għadhom għaddejjin.